Mill-jum ta' tlieta se jkun qed jiftaħ il-bibien tiegħu iċ-ċentru l-ġdid tas-saħħa fir-Rabat Għawdex biex jibda joffri 12 il-servizz lil Għawċin aktar qrib ta' darhom. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern flimkien mal-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri fejn spjegaw kif dan il-proġett kien ta' priorità biex propju jissaħħaħ dan il-qasam fil-Gżira Għawċija. Dan iċ-ċentru tas-saħħa se jkun imqabbad mas-sistema diġitali li ġiet implementata ftit ilu fejn kull pazjent ikun jista' jagħmel użu minn kwalinkwe ċentru tas-saħħa filwaqt li d-dettalji tiegħu jkunu jistgħu jiġu aċċessati mis-sistema diġitali. Fid-diskors tiegħu spjega kif dawn l-aħħar snin inħass il-bżonn li jkun hemm ċentru tas-saħħa ġdid li se jkun qed joffri servizzi fosthom 12 servizz ġdid, flimkien ma' servizz ta' tabib u infermiera, kamra ta' trattamenti, tilqim u servizzi ta' speċjalitajiet, għal kif se jkunu qed joffru ċentru tad-dijabete servizz li għandu x'jaqsam mal-podjatrija, klinika għal persuni bid-Down syndrome, kif ukoll GU Clinic li se tkun qed tiftaħ fil-ġimgħat li ġejjin biex bekk ikomplu jikbru s-servizzi f'Għawdex. ċentru tas-saħħa komplut b'kollox bl-iżjed apparat modern illi ħajkun qiegħed mhux biss joffri s-servizzi li konna diġà noffru mill-ċentru tas-saħħa l-antik ġewwa r-Rabat, imma ħajkun qiegħed joffri anke servizzi li sa issa kienu biss offruti minn ġew l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Apparti t-tabib u apparti n-nurse u treatment room ħankun qegħdin noffru wkoll servizzi speċjalizzati bħal huma GU Clinic, klinika ta' dentistrija, podjatrija ġifieri klinika li toħsib is-saqaj u riġlej, kun nistgħu nieħdu d-dem, nagħtu t-tilqim, nieħdu ħsieb il-feriti, nagħmlu t-testijiet tal-warfarina u ħafna servizzi oħrajn illi wieħed imdorri jara ġenti tas-saħħa moderni ġewwa pajjiżna. Fern qal kif l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa il-ħu tisħaq fuq prinċipju ewlieni li jissejjaħ kura tas-saħħa aċċessibbli għal kulħadd u spjega kif waqt li f'Malta tal-prinċipju jittieħed for granted mhuwiex il-każ madwar id-dinja fejn il fuq minn 3 biljun persuna m'għandhomx aċċess għal servizzi tas-saħħa ta' kwalità. U qal li f'pajjiżna ilna numru ta' snin ingawdu minn servizz tas-saħħa li hu tajjeb u fl-aħħar snin nistgħu ngħidu li hu eċċellenti. Iżda dan ma jfissirx li nieqfu hawn u enfasizza fuq l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ il-qasam. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri spjega kif dan iċ-ċentru jinsab f'żona li meqjusa aċċessibbli minn diversi naħat u għalhekk wieħed jista' jilħqu f'qasir żmien. Fl-istess ħin se jiġu offruti servizzi li s'issa kienu biss possibbli f'Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Għalhekk qal li hu ta' pjaċir għalih li jinawgura ċentru tas-saħħa ġdid u mistħoq fil-Gżira Għawċija. ċentru li ser jkun qed iżid ferm is-servizzi li ser ikunu propju offruti minn hawnhekk, ċertu servizzi wkoll li jiġu offruti biss fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ser ikunu wkoll offruti minn dan it-tali ċentru sabiex propju nkunu qegħdin naqdu aħjar l-esiġenzi tal-komunità, naqdu aħjar fl-aħħar mill-aħħar l-esiġenzi tal-Għawċin. U dan propju ser ikompli jżid mas-servizzi tas-saħħa li qegħdin jingħataw fil-komunità. Sa dan it-tant sar sedina lil kulħadd biex jitlaqqam kontra l-influenza hekk kif inhu mbassar li din is-sena l-agħar żmien tal-influenza mistenni jkun matul Diċembru u Jannar, inkluż b'każi ta' COVID.